Is-sena d-dieħla l-ekonomija Maltija mistennija tilħaq il-livell tal-2019, jiġifieri s-sena ta' qabel il-pandemija. Dan skont bassier ekonomiku mill-Bank Ċentrali ta' Malta. F'rapport magħmul mill-esperti tal-Bank Ċentrali jingħad li din is-sena l-ekonomija se tikber b'4.9% u b'5.4% is-sena d-dieħla. Dawn huma prattikament l-istess stimi li għamel qabel il-Bank Ċentrali. Fi kliem l-esperti tal-Bank Ċentrali s-suq tax-xogħol f'Malta wera reżiljenza eċċezzjonali e kif b'mod ġenerali in-negozji nnexxilhom iżommu l-impjegati magħhom. Intqal li sal-2023 it-tkabbir fl-impjiegi mistenni jilħaq kważi 3%. Ir-rapport iżid jgħid li b'mod ġenerali id-domanda domestika hija mistennija li tkun l-istimolu ewlieni ta' tkabbir. L-inflazzjoni, jiġifieri l-prezzijiet ta' diversi prodotti mistennija tonqos matul din is-sena. Id-deficit tal-gvern qabel mal-prodott domestiku gross mistenni jinżel anke fil-kuntest li qed jiġu rilaxxati l-miżuri. Sal-2023 id-dejn tal-gvern se jkun ta' 64% tal-prodott domestiku gross. Dan huwa ferm inqas minn dak li kien fi żmien kriżi ferm iżgħar minn dik tal-pandemija, hekk kif fl-2011 taħt il-gvern ta' Lorenz Gonzi id-dejn ta' pajjiżna kien ilaħħaq is-70.2% tal-prodott domestiku gross. Il-pis tad-dejn ta' pajjiżna llum huwa wkoll iktar minn 3 darbiet inqas minn pajjiżi oħrajn Ewropej. Dan kollu ntqal fil-kuntest li l-Gvern tas-sosten lil bosta familji u negozji bil-miżuri ta' għajnuna fosthom il-COVID Wage Supplement. Intqal ukoll il-konsum privat jista' jkun b'saħħtu aktar minn dak imbassar minħabba żieda qawwija fid-domanda u tfaddil kbir akkumulat. Dan anke f'kuntest li fl-aħħar xhur il-Bank Ċentrali stess kien qal li għall-ewwel darba fl-istorja l-familji f'pajjiżna għandhom aktar minn 13 biljun euro f'depożiti ma' banek lokali.